Pajjiżi żgħar fil-periferija tal-Unjoni Ewropea li jaffaċċjaw żvantaġġi ekonomiċi minħabba l-kompetizzjoni għall-investiment u x-xogħol li teżisti fis-suq wieħed Ewropew għandhom ikunu kumpensati bil-kompetizzjoni fit-taxxa. Dan enfasizzah il-kap tad-Delegazzjoni Laburista Maltija fil-Parlament Ewropew Alfred Sanz meta kien qed jieħu sehem f'diskussjoni dwar rapport li jitratta l-konverġenza tat-taxxi. Rapport li jitkellem favur sistema waħda ta' taxxi għal kumpaniji li operaw fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Sant qal li l-konverġenza bejn it-taxxi ma tridx ittellef il-vantaġġi ekonomiċi li l-istati żgħar għandhom fuq il-pajjiżi l-kbar. Ir-rapport mistenni jitressaq għal vot fil-Parlament Ewropew f'Diċembru li ġej. Min-naħa tagħha l-membru parlamentari Ewropew Marlene Mizzi talbet lill membri tal-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fih dan il-Kumitat għall-Kultura u l-Edukazzjoni fil-Parlament Ewropew biex jieħdu rwol ewlieni fil-promozzjoni ta' attivitajiet fiżiċi u fl-isport. Hija saħqet li l-attività fiżika u l-isport bażiku huma mezzi fundamentali mhux biss għat-titjib tas-saħħa fiżika u mentali tan-nies u għall-ħajja itwal tal-bniedem iżda huma wkoll elementi ewlenin għall-benesseri tal-ekonomija Ewropea. Dan kif studju riċenti juri li l-inattività fiżika timponi spejjeż ekonomiċi tal-fuq minn 80 biljun euro fis-sena fit-trattament ta' mart ikkawżat minn nuqqas ta' eżerċizzju. Dan ifisser 6.2% tal-infiq għas-saħħa Ewropea.